Fit-tielet xar tal-Presidenza Maltija tal konsil tal-Unjoni Ewropea, l-Arċis Charles xikluna żar dar Malta fi Brussell fejn iltaqa' mal-ħaddiema għall l ħidma li għet s-sira t l fiħdan il-pajizi membri tal-Unjoni Ewropea u dan għax kull s-sitxur l-isqfijiet jiltaqaw. Fil-kas tal-Arċis of ta' Malta, li l-isqfijiet tom Rendikont tal-Presidenza Maltija fil waqt li kellu klim ta' tifħir għal-prioritajiet li fuq omet tiffoka il-Presidenza Maltija tal-Konsil tal-Unjoni Ewropea li l-azliet li għamlet Malta, l-prioritajiet li għazliet, mumiġ bis rip il Alp tal-Papa Francesco, ma sabu alleat naturali eh, fil-Presidenza Maltija, il Primo Ministro stessi quota il Papa Francesco, f'kieno speech che ha amel fl'occasione ta' 60 anniversario mitrattat ta' Roma, kiena lina eh, biex najmomenta gburia gbira li naraw il Primo Ministro ta' Malta mal-kapijiet tal-Europa rappresenta anche il popli europew, pajizzaj li jettir rapprezenta realta kbira. Fi zjarati f’ f'dar Malta fi Brussel, l-arċis of appella biex pajizna jibqa fuq u d-dimnet fejn jithlu drittijiet umani. Imma peress li għanna tradizjoni kbira nkomplu li promovu il-kultura ta' drittijiet tal-bniedem, għaxaħna nemlu lil bniedem kull persuna maħluqa ġbija ta' alla u għanda d-dinjita li ġeja minn din ir-realtà profonda, ma fl-istessin ko u koll iridu naħdmu għas-sikurezza tal-Europa favur id-drittijiet ta' kulħadd u l-libertà reliġjuża ta' kulħadd.